16-il jum wara li l-Gvern ħabbar li saret it-transazzjoni finali bej Shanghai Electric Power u l-Enel Malta, id-deputat nazzjonalista George Pulicino għadu lanqas intebaħ b'dan. Kien fi 30 ta' Diċembru li permezz ta' stqarrija li ngħatat importanza mill-mezzi tax-xandir kważi kollha, il-Gvern ħabbar kif Shanghai Electric għaddew il-250 miljun euro dovuti lill-Enel Malta. Dan skont kif maqbul fil-ftehim ta' 320 miljun euro. 70 miljon euro oħra se jkunu qegħdin jintefqu biex ix-Shanghai Electric jaqilbu il-power station tal-BWSC għall-gas. Iżda iktar minn ġimgħtejn wara din it-transazzjoni, Pulicino kiteb artiklu fit-Times of Malta li fih jgħid li m'hemmx impenn ta' meta se jsiru l-ħlasijiet. Saħansitra Pulicino kiteb li dan ifisser li jekk iċ-Ċiniżi jażlu li jdumu snin biex iħallsu jew saħansitra ma jħallsu xejn, il-Gvern Malti mhux se jkun f'pożizzjoni li jieħu passi dwar ksur ta' kuntratt. Dan għax skontu ma kienx hemm data ta' meta għandu jsir il-ħlas. Però il-ħlas li qed jitkellem dwaru George Pulicino diġa sar, u l-250 miljun euro għaddew lill-Enel Malta. Id-dikjerazzjoni ta' George Pulicino kienet ippubblikata ftit jiem wara li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil prova jevita diskussjoni dwar dan il-kuntratt fil-Parlament. Tant li wara nuqqas taqbil fil-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra, il-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi ressaq mozzjoni biex dan id-dibattitu jsir.